Il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian D'Elia naqas milli jagħti garanzija li gvern immexxi minnu ma jollix it-taxxi. Mistoqsi waqt il-programm disset jekk ixolix il-programm ta' ċittadinanza b'investiment. D'Elia naqas jgħid se jkun qed ibiddel fih. Fl-istess waqt naqas milli jagħti garanzija li ma jollix it-taxxi. Inti jekk tneħħi dal-programm tagħtina garanzija li mhux se jżid taxxi? Mela, Reno. Din il-mistoqsija waħda mill-ifqar li qatt smajt. Mistoqsi dwar l-emendi fil-liġi tal-vjolenza domestika li daħlet fis-seħħ aktar protezzjoni lil nisa li jisfgħu vittmi ta' swati u stupru. Il-kap nazzjonalista baqa' jiġġustifika vot kontra l-emendi fil-liġi. Ma l-liġi tħarreġ il-PLI u l-miżuri. Il-liġi li kien hemm kienet li ħadd implementa il-konvenzjoni ta' Istanbul illi tat iktar protezzjoni lil nisa. U semmek naqblu u naqblu bisħiħ, ma naħsibx li għandu jkun hemm dubju jew spin fuq dak. Mistoqsi dwar il-fatt li 10 membri tal-Oppożizzjoni ma votawx miegħu imma mal-Gvern. Il-Kap Nazzjonalista ammetta li l-liġi m'għandax taqsam xejn mal-abort kif ippruvat tagħti l-impressjoni l-istess Oppożizzjoni tul id-dibattitu parlamentari. Ġifieri għandek tmien hemm in-nies li se jagħmlu l-abort? Favur l-abort? M'aħniex qed nitkellmu fuq abort. Mhux abort it-tħattura. Taf. Reno, li maħniex qed nitkellmu fuq abort, qed nitkellmu fuq violenza domestika. Tul il-programm, il-kap tal-Oppożizzjoni kien mistoqsi wkoll dwar il-proġetti infrastrutturali li beda l-Gvern fl-aħħar xhur, fosthom il-proġett li se jirtaffi l-problema ta' traffiku fil-Mosta u li dwaru ħareġ kontra l-Viċi Kap David Agius. Din l-ispiża tagħha biss hija daqs il-sistema kollha li ħassir fil-Marsa. U tal-kappara u kol ġifiri, unna seppu tajbin l-proġetti. Ma msax tajd li din ta' biex ma din. Dottor D'Elia, ikritika u koll investiment ta' aktar minn 100 miljon euro f'housing soċjali li beda l-Gvern, għal-bini ta' aktar minn 1000 appartament. Għalli l-Gvern mhux djar ser jibni, iżda garaxxijiet. Housing, naħseb mhux housing ħajagħmel il-Gvern issa garaxing. Mistoqsi jgħid jekk hux ser ireġġa l-emendi fil-liġi tal-IVF. Il-Kap Nazzjonalista baqa' ma għamel ebda dikjarazzjoni ċara. Għajr li akkuża li l-nisa li jridu jinqabdu tqal biex ikunu jistgħu jieħdu l-benefiċċji. Mela hija nkunu. Dr. D'Elia, jistennew risposti iktar ċari. Inti teskludi dejjem is-surrogacy, teskludi dejjem il-freezing, teskludi dejjem il-gamete donations. Mela. Dawk mistoqsi, iva jew le, ma naħsibx hemm komplikazzjonijiet fiha. Kwestjoni ta' iva jew le. X'sa jinħoloq jekk hux sa jkun hemm kif tiġa għandna tfal nisa żgħar ta' ċerta ta' illi daw l-unika futur li jaraw illi jinqabdu tqal ħalli forsi jieħdu relief. Dwar ir-rapport tal-awditur fuq l-Isptar Mater Dei qal mhux se jieħu ebda passi u prova jwaħħal fil-Gvern dwar in-nuqqas kbir ta' dokumenti li nstabu. Nieħu passi jiena fl-imassis. Jiena l-kap tal-Partit Nazzjonalista. Jekk għandu kellek nies, kellek nies li huwa uffiċjali. Huwa qal li jaqbel b'mod assolut li l-Partit Nazzjonalista appella mid-deċiżjoni studjata tal-imħallef Mekien dwar l-investigazzjoni li l-Kummissjoni Elettorali kienet ser tnedi dwar id-donazzjonijiet li rċieva l-Partit Nazzjonalista biksur tal-liġi tal-finanzjament tal-partiti.